Il-Kummissjoni Venezja fih dan il-Kunsill tal-Ewropa se tkun f'pajjiżna biex tagħti pariri dwar kwistjonijiet kostituzzjonali u legali dwar is-saltna ta' dritt. Din il-Kummissjoni laqgħet it-talba tal-Gvern biex tanalizza fost oħrajn l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u diversi proċessi oħra. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ngħixu s-suċċess u elenka bosta miżuri tal-budget fl-oqsma tal-ġustizzja, il-kultura u l-gvern lokali. Qal li fil-jiem li ġejjin se tibda l-ħidma sabiex titwettaq il-wegħed elettorali tal-Gvern li l-amministrazzjoni tal-qorti tiġi awtorità awtonoma. Għanamlu b'mod immedjat huwa li se ndaħlu fis-seħħ liġi li tagħti awtonomija amministrattiva li qrati tagħna bl-istess mod li ftit ilu tajna awtonomija lill-Parlament. U rridu wkoll inkomplu nagħmlu l-bidliet li pajjiżna ilu jxennaq li jsiru. U għalhekk aħna tlabna parir tal-Kummissjoni ta' Venezja li hija kummissjoni magħmula minn esperti li flimkien magħha ħanibdew proċess eċitanti ħafna li se jwassal biex inkomplu nbidlu dawk l-affarijiet li hemm bżonn jinbidlu f'pajjiżna. Dwar il-qasam tal-kultura, Dr. Bonnici semma l-miżura tal-budget li l-studenti kollha tal-primarja u s-sekondarja ikunu jistgħu flimkien ma' żewġ adulti magħhom iżuru s-situ l-mużewijiet ta' Heritage Malta b'xejn. Is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Deo De Battista qal kif il-budget ikompli jaħseb għal Belt Valletta anke jekk din l-attività ewlenija għal din is-sena kienet suċċess. Dwar l-Awtorità tal-Mediċina qal li l-Gvern irnexxielu jnaqqas il-prezz tal-mediċini filwaqt li jżid il-mediċini fis-suq. Li ħankomplu mhux biss nagħmlu ħoss ekonomiku u għall-industrija Maltija iżda fl-aspett tal-farmakoloġija. Fl-aspett tal-farmakoloġija bħal diversi oqsma oħrajn ħankunu avangard u niggarantixxu li l-pazjenti tagħna jkollhom iktar aċċess għall-mediċini u barra li jkollhom iktar aċċess għall-mediċini jkollhom l-aħjar mediċina li għandhom bżonn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis qal li l-budget jagħti importanza lil kunsilli lokali għax żied l-allokazzjoni għall-Gvern Lokali b'7 miljun euro. Ċifri ta' dan il-budget iwaqqgħu l-argument tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li l-Gvern jebben fil-Kunsilli Lokali għaliex tom żieda ta' 7 miljuni din is-sena biex għall-ewwel darba fejn qatt ma kellhom ir-reġjuni tagħna tajnihom budget mingħand il-Gvern għaliex l-iskop tagħna huwa illi inħallu legat li l-reġjuni jibdew jaħdmu biex issa verament mhux ikollna reġjuni bla responsabbiltajiet ma jkollna ir-reġjuni jaħdmu flimkien ma' 68 kunsill lokali biex nibdlu lil dan il-pajjiż. Żied jgħid li qed jinħoloq fond tal-kunsilli lokali li se jibbenefikaw minn proġetti infrastrutturali maġġuri fil-lokalità tagħhom imwettaq mill-Gvern ċentrali.